Inselmilkom jiena Dun Xona Bela mir-Rabat, ġejt ordnat saċerdot fl-14 ta' Mejju li għadda, ekku bħalissa qiegħed inservi ġewwa l-parroċċa ta' Santa Marija ġewwa l-Imġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-familja Mqazza Ġesu, Marija u Ġuseppi. Ejjew illum nitolbu nżommu f'talbna għall-familji kollha tagħna, b'mod speċjali llum nżommu fit-talb tagħna lil dawk il-familji li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej. Għax nibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek. U s-salvazzjoni tiegħek għatina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberħuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla ben il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla inti tajtna eżempji mill-isbaħ fil-familja Mqazza, għamel li nsiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' bejn sirak. Il-mulej olla lill-missier fuq it-tfal u saħħaħ dritt l-om fuq l-ulied. Min jibża minn missieru jagħmel tajjeb għal dnubietu u min iweġġaħ lill-ommu qisu qed jiġma' f'teżor. Min jibża minn missieru jifraħ b'uliedu u meta jitlob jinstama'. Min iweġġaħ lill-missieru jkollu għomor twil u min iserraħ lill-ommu ikun qed jisma' mill-mulej. Ibni jaqaf ma' missierek fix-xjuħitu u matul ħajtu tweġġalux qalbu. Ukoll jekk moħħu jaħfif qadru u tonqsux mill-ġieħ meta għadek f'saħħtek. Għaliex il-ħniena ma' missierek ma tintesix imma tingħadlek bi ħlas għal dnubietek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħieni int u risqek tajjeb flimkien. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitel ta' żabbuġ madwar il-mejda tiegħek flimkien. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha flimkien. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbuba tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħniena, tjieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin.
bħalma l-mulej ħafer lilkom, hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li hi l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli slim ta' Kristu jsaltan fi qlubkom, dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajr lil Alla. Ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom, għalmu bl-erf kollu u widbu l-xulxin b'salmi u innijiet u bana spiritwali u b'radd il-ħajr kantaw f'qalbkom innijiet lil Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu u roddu ħajr lil Alla l-Missier permezz tiegħu. Intom nisa miż-żewġa, obdu li żwieġkom kif għandu jkun fil-mulej. Intom imbagħad irġiel miż-żewġa, ħobbu n-nisa tagħkom u tkunux jibsa magħhom. Intom tfal isimgħu mill-ġenituri tagħkom f'kollox, għax dan hu li joġob lill-mulej. Intom missirijiet, la ddejqux lil uliedkom għax inkella jistgħu jaqtaw qalbhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Ħalli slim ta' Kristu jissaltan fi qlubkom, ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Meta telqu l-maġi der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu ħu miegħek lit-tifel u lill-ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam ħamijaw lit-tifel u lill-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu. U baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Meta miet Erodi der l-anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi fl-Eġittu u qallu ħu miegħek lit-tifel u lill-ommu u erġa' lura lejn l-art ta' Iżrael għax mietu dawk li kienu jfittxu l-ħajja tat-tifel. Ġuseppi qam ħamijaw lit-tifel u lill-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Imma billi sema li fil-Ludija kien qiegħed isaltan Arkelaws flok Erodi missieru, beża' jmur hemmhekk. Fuq twissija li kellu fil-ħolm telaq lejn l-inħawi tal-Galilija u mar joqgħod f'belt jisimha Nażaret biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeti ikun jissejjaħ Nażri. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Immedjatament wara l-adorazzjoni tal-maġi, il-Vanġelu tal-lum San Mattew jirrakkonta din il-ħarba lejn l-Eġittu, il-massakru tal-innoċenti trabi minn Erodi, dak li ċelebrajna wkoll aktar kmieni matul din il-ġimgħa, u r-ritorn mill-Eġittu. 3 episodji li huma kollha kemm huma konnessi ma' din il-familja mqazza, ma' sagra familja. U dan ir-rakkonta llum jurina b'mod ċar li bħal kull familja oħra, il-familja mqazza ma kellix kollox qudiema wartu żgħar, affaċċjat problemi, affaċċjat riski. U żgur li ma kienx faċli għal Marija li tifhem dak li ħabbra l-anġlu mal-ewwel li ssir omm Alla li tnisser fil-ġuf tagħha li ben ta' Alla. Żgur li ma kienx faċli għal Ġuseppi biex jifhem dak li qallu l-anġlu tal-mulej f'ħolma li tfajla tiegħu li l-arusa tiegħu Marija ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. U żgur li ma kienx faċli għalihom it-tnejn biex huma jaħarbu biex jisalvaw il-ħajja tat-tifel tagħhom Ġesu. Imma lihom
minkejja dawn ir-riski kollha, minkejja dawn il-problemi kollha, kien possibbli għax kienu jafdaw f'Alla. Alla li kien qiegħed jagħtihom din il-qawwa. Huma kienu nies li kienu nies ta' fidi. Il-forza tagħhom kienu jġibuha minn Alla. U llum tajjeb nistaqsu ftit lil nfusna. Alla għad għandu post ċentrali fil-familji tagħna bħalma kellhom il-familja ta' Nazaret, fl-għażliet li nagħmlu. Niftakru li jekk inħallu lil Alla fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna, fiċ-ċentru tal-familji tagħna, fl-għażliet kollha li nagħmlu, ser ikonna ħajja aktar faċli, ħajja li tiltaqa' mal-ferħ veru. Aħna fuq kollox irdu nafdaw fih, anke quddiem id-diffikultajiet li żgur se jinqalgħu minn ġurnata għall-oħra. Marja u Giuseppi kienu nies li kienu kapaċi verament iħobbu. L-ewwel qabel kollox kienu nies li ħabbew lil Alla, imma wkoll ħabbew lil xulxin bħala koppja. U allura dan tfakkarna li l-imħabba hija essenzjali ħafna, l-imħabba hija dak il-pedament li fuqu tinbena familja soda, b'mod konkret, bir-rispett lejn xulxin, bl-onestà, bil-fedeltà, anke meta ma naqblux, għax niftakru li kull persuna hija differenti, kull persuna għandha l-istorja tagħha, għandha l-karattru tagħha. U Marija, Ġesu u Giuseppi huma familja għax jarfu jwieġbu għal problemi fl-imkien u jħallu lil kull wieħed ikun hu f'dan l-istess fl-imkien. U l-imħabba bħal tagħhom bħal ta' din il-familja għaddisa mhix impossibbli, anzi qegħdin biex tagħtina kuraġġ, qiegħda hemmhekk biex tenna u tfakkarna kif għandna nkunu bħala familja. It-tliet membri ta' din il-familja ta' Nazaret jgħinu lil xulxin biex jiskopru l-proġett ta' Alla. Huma kienu jitolbu, jaħdmu u jitkellmu fl-imkien. U llum nistaqsu ftit fl-imkien. Fil-familji tagħna nafu nikkomunikaw b'dan il-mod tajjeb, jew kultant forsi ngħixu taħt l-istess saqaf u lanqas biss nikkomunikaw. Għax ħafna drabi il-problemi fil-familji tagħna jibdew minn hemm, minn nuqqas ta' komunikazzjoni. Kultant ngħixu f'dar waħda ma nikkomunikaw bil-mezzi soċjali. Kemm importanti li aħna nisimgħu lil xulxin, li nakkumpanjaw lil xulxin, li napprezzaw lil xulxin u nitolbu maħfra sinċira lil xulxin għax aħna dajfa, aħna niżbaljaw kif smajna llum fl-ittra tal-Apostlu San Pawlu lil Konissin. Dik hi l-imħabba vera. Jalla il-familja mqazza tkun ta' ispirazzjoni għalina, tkun ta' mudell għall-familji kollha tagħna. Fuq kollox irid nżommu ħaġa waħda quddiem għajnejna, li l-ebda familja ma hi perfetta, imma kull familja tista' tkun qaddisa. Ħuti eżies Alla rid jibgħat lill-Ibnu Ġesu biex bħala bniedem ikun membru ta' familja tal-bnedmin. Ejjew nresqulu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex tkun tassew familja li fiha s-saltan l-imħabba u l-għaqda bejn l-insara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min għandu responsabilità fis-soċjetà biex iħares id-dinjità tal-familja u jfittex modi biex din tibqa' maquda u l-uliet ma jbatux minħabba firdiet bejn il-ġenituri tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal koppji żgħażagħ biex jieħdu bis-serjetà it-tħejjija tagħhom għaż-żwieġ nisrani. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nżommu fit-talb tagħna wkoll il-Papa Emeritu Benedittu 16 f'dan il-mument kritiku tas-saħħa tiegħu, nitolbu lil mulej biex jagħtuh il-bżonnijiet li għandu bżonn bħalissa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet nagħmlu t-talba tagħna. U Alla ħalliqu mis-sir tagħna, inti rid li jibnek bħala bniedem jikber familja, qajjem fina rispett lejn id-don tal-ħajja sabiex il-ġenituri jieħdu sehem fl-imħabba li inti għandek għall-bnedmin u jrabbu lil uliedhom fil-erf, fit-tieba u l-grazzja fuq l-eżempju tal-Verġni Marija u San Ġusepp bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob illa l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Ommalla u ta' San Ġusepp twettaq il-familji tagħna fil-grazzja tiegħek u sliem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni u imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma jġarraf, iġġedded u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, ireġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u fferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħalħobs rat il-ħajr. Qasam tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi.
La tħares lejn nobiet nas daħares tejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Bil-qalb nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biskelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Missier l-aktar ħanin inti tajjixna bis-sagramenti tas-sema, għamel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza biex wara t-taħbit ta' din id-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sid. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox li missieru li ben u l-Ispiritu Sant. Amen. Imbirku lill-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesenna u jaqaf magħna, glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti jomna għalik sma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fraġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawieti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw fir-raba misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien mogħbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, li benu l-Spiritu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kontemplaw fl-aħħar misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejta tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Sacra Familja, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Malla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.